Gloria lilek Misi Qaddis nilqawkom eżiż aħwa Maltin u Għawċin għal dan is-servizz speċjali tal-ġimgħa l-kbira. Good Friday Miracle Service. Inħeġġiġkom biex tiftħu qalbkom biex tirċivu l-kelma tal-mulej, ħalli l-mulej jkellmek, kulħadd jisma' bir-reqqa, ħadd ma jitkellem, speċjalmenthom daw kollha hawnhekk fil-kongregazzjoni, ħalli ma telefon lil ħadd u isma' bir-reqqa il-kelma tal-mulej. Misi Qaddis, kellimna inti illum il-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu ġib ħajja. Għamel ħajja l-kelma tiegħek f'qalbna, ħalli l-kelma tiegħek issir manifestazzjoni ta' fejqan, ħelsien, mirakli mulej Qaddis u tibdil u trasformazzjoni fil-ħajja tagħna. Lilek mulej Qaddis nagħtu kull glorja u tifħi. Amen u amen. Morru fi ktieb ta' Mattew. ħanibda propju, ħanaddu l-lum f'dal-messaġġ, dal-passaġġ fl-imkien minn Mattew 27. Kemm minnkom ġieli smajtu l-espressjoni li blaħ talla? Taf il-Bibbja titkellem fuq li blaħ talla? Vera, ta? Issa jiddependi minnu li blaħ. Mattew 27, vers 1, ħanaqraw fl-imkien u ħaniddiskutuh fl-imkien mill-lat bibliku. L-għada fil-għodu l-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu ftemu li Ġesu jaqtawilu għal-mewt. Rabtuħ u ħaduħ magħhom biex jaqtawh, jagħtuh fidejn Pilatu, il-gvernatur. Hawnhekk għandna żewġ affarijiet qed jaħdmu fl-imkien. Għandek il-gvern ċivili u għandek il-governanza reliġjuża fl-imkien. Isek illum isek għandek forsi il-reliġjon tal-pajjiż, għandu pajjiżi musulmani, għaw pajjiżi ortodossi, għaw pajjiżi buddisti, u għandek il-gvern ċivil. It-tnejn huma ġew kontra Ġesu. Ħankomplu naraw. Vers 3. Imbagħad Ġuda, it-traditur, meta ra li Ġesu kien ikkundannat, nidem u mar b-30 biċċa tal-fidda għand il-qassisin il-kbar. U x-xjuħ fejn jerġa' jagħtihom l-hom lura. Fil-Bibbja meta naraw l-ammont ta' flus 30 biċċa tal-fidda, il-Bibbja mimlija simbolizmu u anka kliem profetiku li meta tistudja tibda tara kemm vera Ġesu sar zero. Kemm Ġesu sar l-aktar baxx fil-kreazzjoni stess tiegħu u ġie trattat minn fuq l-aħjar l-ar fost l-ar. Fil-ktieb ta' Eżodu 21 xaħat, per eżempju, jekk inti kien ikollok barri, jew oġol, jew gendus, u joqtol lil xaħat, għax jinnaf iħebb għalih jew jagħmlu jafġu, kellek tħalles għal dak l-iskjaf 33 biċċa. Ġesu, ġifieri jekk jiena kelli għaddej u l-gendus tiegħek għatilli l-iskjaf tiegħi is-slave, int kellek tħallasni 33 biċċa lili. Ġesu l-ammont tiegħu huwa ta' skjav ġimħallas. The price of a slave. Not a master, of a slave. Hija profesija li f'dan il-kapitlu ġiet imwettqa darb'oħra b'Ġesu. By the way, ma kontux tafu, naf li minnkom tafu għax issejlkom fil-mixja tagħkom mal-mulej. Imma Ġesu waħda mill-affarijiet li huma uniċi fuq ħajtu li l-ebda leader reliġjuż ieħor fid-dinja ma jistax laqqas jikklejmja, mhux tħallihekk biss. Infatti, jekk taqbad il-leaders kollha reliġjużi tad-dinja f'daqqa, ma jistgħux jikklejmjawh f'daqqa aħseb wara wieħed. Ġesu fil-ħajja tiegħu wettaq
iktar minn 300 professija f'ħajja waħda ta' 33 sena. Biex intkom il-kolkom idea ta' xi tfisser di, fil-istorja tal-umanità l-ebda persuna mar nexxielu jwettaq laqqas toddon fuq idejk waħda. Biex intikom eżempju iktar, jekk inti taqbad pereżempju il-profeti jew nkella il-messaġġiera jew il-mexxejja kollha tad-dinja reliġjużi, ma ssib l-ebda profesija fuqhom li xi ħadd minnhom wettaq. Jekk forsi xi ħadd laqat kombinazzjoni waħda, ikun daqshekk waħda jew tnejn. Ġesu wettaq iktar minn 50 f'ġurnata waħda u iktar minn 300 fi 33 sena. Biex inkom tkunu tafu iktar xi tfisser din kemm Ġesu Kristu għandu jkun verament is-sit ta' ħajtek u ħadd ieħor ma jista' jħodlu postu, li n-NASA kienu għamlu xi studju ftit snin ilu li qalu kkalkulaw hekk. Qalu li kieku kellna nikkalkulaw kemm Ġesu huwa tant ċentrali u importanti fl-umanità u dak li għamel Ġesu ħadd ma jersaq qribu, ħadd. Mhux ma jivviċinax, laqqas jibda. Qalu hekk ara, qalu imla l-istat ta' Texas, issa l-istat ta' Texas għal ma tafux, hija prattikament daqs l-Ewropa. Ġifieri l-Ewropa kollha ħalli Russja barra toqgħod fl-istat ta' Texas, daqshekk hija kbira l-Amerika u daqshekk hija kbira l-Ewropa. Isak għalu, għax nasa ġewwa Texas għajda. Għalu jibna l-istat ta' Texas bir-ramel jon kalla jisak imla l-Ewropa. Malta, Kemuna, Għawdex, l-Ingilterra, Svizzera, l-Italja, sewa l-Ġermanja, Franza, imla il-pajjiżi Ewropej kollha bir-ramel. Bir-ramel. F'ximkien itfa' 1 cent. Mbagħad immur ngħid il xi ħadd minnkom mursib dak il-1 cent, pero qabel ma tmur ħana millek blindfold. Il-ċans li inti ssib dak il-1 cent f'Ewropa mimlija ramel huwa ċans li inti jekk jirnexxielek twettaq 8 profesija f'ħajja ta' 50 sena. 8 f'50 sena. Ġesu wettaq iktar minn 300 fi 33 sena u f'ġurnata waħda 50. Infatti di li għaliex jiena kien hemm żmien fejn għalkemm jiena trabbejt kattolku bħal ħafna minnkom, però kien hemm żmien meta kont ngħix barra Malta bdejt nikkonsidra u nipprova mhux kont xejdula kurjus fuq x'jemmnu reliġjonijiet oħrajn. Din li saħħitni bl-aktar mod impossibbli li ċaqlaqni l-insir Kristjan, il-professiji li ġew wetqu f'Ġesu. Di biss weħida. Ma jistax jeżistu daqshekk kombinazzjonijiet, kombinazzjoni waħda, kombinazzjoni 2, 3 forsi. Ma mhux fuq 50 f'ġurnata waħda u fuq 300 f'ħajja ta' 33 sena, meta n-NASA għamlet studju li persuna waħda ta' 50 sena biex twettaq 8, iċ-ċans huwa timla l-Ewropa kollha ramel. Int mort fitxu, Obama mort fitxu. Namillek għajnejk blama. Daqshekk huwa ċans. Kulħadd ħajfaċċja l-Ġesu fl-umanità kollha. Ħadd ma ħajfaċċja la l-Muhammad, la l-Buddha, la l-Confucius, il-Ġesu. Għalhekk l-iktar li jiġi attakkat fuq it-televiżjonijiet inkluż Maltin. Ġesu. Għax hemmhekk hemm l-għasel. Hemmhekk hemm il-verità. U d-demonju għandu propaganda u għandna tmexxija li anka tħallas għalija biex tippropaga dil-propaganda biex bil-flus tal-poplu jiġi propagat maħjar insultat Kristu Ġesu li mitalina u għalijom u għal-kolħad. U jak jgħaġbok jgħatuhom prime time ukoll fi żmien il-ġimgħa kbira. Mela, vers 4. U għalilhom Ġuda lill-qassisin ix-xjugħ il-kbar. Dnibt għax tradejt dem blaħtija. Kulħadd jgħid dem blaħtija.
Iżda huma qalulu aħna din x'inhi affarijiet tagħna. Dak ara ħint u għadda bil-flus fis-santwarju telaq u mar tallaq. Mbagħad il-qassisin il-kbar ġabru l-flus minn hemm qalu. Dawn ma nistgħux inqeduhom mal-offerti għax huwa prezz tad-demm. By the way, ħafna minn dawn l-iskritturi huma mwettqa fis-Salmi 22. Huma mwettqa fil-Salmi 22. Infatti, Salm 22 waħdu diġà għandu xi tużżana profeżiji mwettqin f'ħajja ta' Ġesu. Amen. Dawn ma nistgħux inqeduhom mal-offerti għax huma prezz tad-demm. Ftehmu bejnietom u dawk il-flus xtraw l-għalqa tal-ħaddiem tal-fuħħar biex fiha jidfnu l-barranin. Kien għalhekk li dik l-għalqa semmit l-għalqa tad-demm. U hekk għada magħrufa sal-lum. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija, meta qal u ħadu 30 biċċa tal-fidda, il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn ulied Iżrael u tawa mal-għalqa ta' ħaddiema ta' ħaddiem il-fuħħar kif ikkwandani il-mulej. Infatti fl-iskrittura Eżodu kapitlu 21 vers 32 letterment Alla jgħidilhom jikmandhom biex tixtru l-għalqa. Għalhekk jgħidlek kif Alla kmandani. Vers 11. Ġesu waqqaf quddiem il-gvernatur u dan staqsih, int is-sultan tal-Lut? U Ġesu wieġbu int qiegħed tgħidu dan. Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xjux bdew jakkużawh u ma weġeb xejn, għalhekk Pilatu qallu. Din skrittura oħra li fil-skrittura ta' Pietru tgħidlek li Ġesu, anka fil-ktib ta' Eżajja kapitlu 53 tgħidlek li bħal ħaruf quddiem il-qattiera tiegħu ma fetaħx fommu. Kien hemm skop għaliex Ġesu ma ddefendix lilu nnifsu. Mhux għax ma kellux evidenza biex jiddefendi lilu nnifsu, imma kieku jiddefendi lilu nnifsu ma kienx imut. U Ġesu l-iskop tiegħu ġie biex imut. Amen. Għalhekk Pilatu qallu min tix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jiġdu kontra tiegħek. Iżda huwa anqas għall-akkuża waħda ma wieġeb. Hekk li l-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nar ta' festa il-gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellhom wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Xi ħaġa interessanti l-kelma Barabba tfisser Ibn il-Missih. Ibn il-Missih. Ġesu l-ibn Alla u n-naħa l-oħra għandek Ibn il-Missih. Li kieku Ġesu kellu jażel min kien jinħeles kien Barabba. Ġesu għażel li jinħeles bin Barabba. Barabba bin il-Missih. Ma setax jiġi meħlusu għaliex inkella l-pjan Alla għal-fidwom ma kienx seħħ. Mela kif kienu miġbura Pilatu qalilhom lil min triduni nitilqilkom? Lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu il-Messija. Għaxu kien jaf li kienet isma' waħwa. Għaxu kien jaf li kienet lejra li ġallithom jagħtuh lil Ġesu fidejh. Issa waqt li kienu bil-qiegħda fuq is-siġġa tat-tribunal, Mart Pilatu batet tgħidlu qis li ma jkollokx taqsam ma dan ir-raġel ġust. Għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Meta bdejt għad naqrah dal-passaġġ illum rajtu ħafna drabi, bdejt ngħid di batet fil-ħolm, aħseb wara x'jiġrilu minn jmur l-infern. Dik kellha preview wis probabbli tal-biża li kien ħajjiġi fuqha jekk ikollha x'taqsam ma' demm innoċenti ta' Ġesu. U sa ċertu punt Pilatu sema minna. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xjuħ ġelu l-poplu jitolbuh lil Barabba u jeqirdu l-Ġesu. Il-gvernatur mela raġa staqsihom lil min tridni nitilqilkom min għand minnhom it-tnejn lil Barabba
قال لهم بيلاطو وش نعمل بجسو اللي يدولوا المسيح ويجبه الكل صلبوا وسأسيهم مش نعمل شمل حزين ده الراجل ما قالوا شمل حزين just كومبليو يايتو صلبوا خليكم هو سو في الاسكتورة وانك في الاسبيرينسا دي ننتقى مع هفنا نيس وانك في الاسكتورة ترى دي اللي يسأسوا شرط مستقسيت مش عشان يريدوا يصيروا في الفيرتا عشان يريدوا أرجومنت من يريد أرجومنتا let them go to hell لا مش خمول ننتقى مع شي بلخ بيش نارجومنتا فوق شيش فوق البلواتيو go to hell it's your loss بحال ما سابق عطيه هو الفيرتا يك تفتشوا سوا سيبوا انتوا كون اما مشكلة هتفتش بيش يسيب او مين يستأسي بيش يارجومنتا ويفشكل ويكون اجنتا ساتانا تحليش هينك عليك البيبيا تقول لك شندرو الفانجيلو مش ارجومنتاو الفانجيلو لا ما عندكش الفيت ارجومنتا شيء يكرت ينتلف ينتلف انت شندر له الفيريتا وياك قلبه مملي الفيريتا يفرح فيها فستو it's your loss baby not mine أمان ينفتشت بخال ما تلكم كنا مزمين اللي فتشت انكا ريليجيون ديفرنتي ومتى سكوبريت البروفيسية كلها وقف جيسو كريستو يا impossibly تقبت المحمد البوذا الكونفوشيوس كلها داو لقاس كلها بدقة ما قوات ونفس الزانة أحسب ورا جيسو تا بروفيسية ديك بس عليا تجاب الزين ما هنرسبوندي شرطو أفاريت الليلة إما جيسو شامل وما أكتر بدأوا يايتو ييدو صلبوا متى انبات بيلاطو رالي كلش كين قال شين أنسي اللي أكتر كانت ستن على شراوشتا أبات حصل لديك بالفيلم ودم البوبلو قال ين منيش خاتي تدان الدم سفورتناتamente بيلاطو لا بدأ شيء الكاورد أشكله ستا في ديه بيشهلسو إما بزا متى أنت تبزا متى أنت تمشي بالبزا قط ما تكون التوجب لله أنسي متى أنت تعمل شي حاجة موتيفاتا بالبزا تعمل الشغل الديمونيو وتكون كومبليتي في داك اللي الديمونيو يريد تعمل شيء قط بالبزا Did you get that? Did you get that? خاني دلكم أخوان سودا واو وسودا كلها في إنترنت وتلفزيوني خفنا من الكريستياني ما يفانجيليزاوش وما يجدوش جيسو كريستو شمل في حياتهم عش يبزاو ورا ما تمش تيجي تيجي جيسو قال لك خفنا اكم سيها كريستياني اللي يبزاو يتلقوا ريليجيونيت باغاني ايدولتري بروش ماتا جدب مش عشان جيسو قال لك عشان انت تبزا ولا تبزا تجاه الله يقولك قلبي ما تتعشقش فيك لوط 10 verse 35 38 يا كنت تبزا روحي ما تتعشقش فيك عليك لونك موت اللي تستجب لها لعبل فيدي بس خافنا من الكريستيان أسيافو اللي يعيشوا في الذنوب كونتينومنت مش البورنوغرافيا فرصة مش الدروغة ومش عشان يصيروا شي بنك إما شي يوبراو بالبزا ولا يوبراو في البزا يصيروا كلاميتا الديموني وسبيتشاو أوبرساتي بالديموني علشان البنيدم اللي يبزا مخه في شيء البنيدم البنيدم اللي يمشي بالفيدي مخه بس شيء تلا بزا اللي تندعشر وشتا
Abad ħasel idejh fil-ilma qudiem il-poplu qal, jien min ixħati ta' dan id-dem. Dan araw intom. U l-poplu kollu qabeż u qal, demmu fuqna u fuq ulidna. U hekk hu. Mbagħad ilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat tawulhom biex isalbuh. Issa bħalma tafu, hawnhekk għandna żewġ entitajiet, għandek il-gvern ta' dak iż-żmien u għandek ir-reliġjużi ta' dan il-żmien. L-istess spiritu antikrist għadu jopera l-istess illum. L-istess. Ara min jippersekwita il-Kristjani vera ta' Kristu, in-nies tal-la vera. Ir-reliġjon u l-gvernijiet ta' dinja. Sallum il-ġurnata. Imma jina nemmen ċertu affarijiet, u hawnhekk fejn tidħol jiena u int. Daw l-affarijiet jiġru għaliex għandna bosta li jekk jgħidu li huma Kristjani imma joperaw bil-biża'. Għax jiena u inti saltna u renjanti. U aħna ġejna mogħtija l-awtorità kollha Ġesu qal, imma ħafna ma jimxux laqqas biċċa minn naħseb wara kollha. Amen? Imbagħad is-soldati tal-gvernatur ħadu l-Ġesu fil-pretorja u ġabru quddiemu lil sħabhom kollha. Hawnhekk ħisimgħuni naraw il-Ġesu jibda jiġi mżeblaħ. Iżżuffjettaw bih. Il-films ma jġibuhiex di, ma neżżawh arwien letteralment bil-patata barra biex kunu tafu, letteralment fis-serek. Biex letteralment iġibuh totalment umiljanti. Mhux bin-nepita bħal ma naraw fuq il-films. U laqqas xi gaman. Neżżawh totali. We don't understand. Listen, dak kollu li qed naraw il-lejla huwa dak li inti u jiena konna destinati għalih. Biex meta inti tgħid Ġesu s-Salvatur tiegħi tibda tifhem daqsxejn iktar xi tfisser meta Ġesu tgħidlu Salvatur tiegħi mulej tiegħi wara tiegħi. Għaliex li kieku jiena u inti ma poġġejniex il-fidi tagħna f'dan ir-raġel bidal għal-ħaj. Dan li għadda minnu hu għalina ikollok tgħaddi għalih inti. Għalhekk quddiem Alla kif jarhom in-nies tad-dinja? Arwenin. Meta tiġi lej Kristu, Alla jlibsek. Id-demonji, għal dawk li nkom għadkom żgħar fil-mulej u forsi dawk kollha li nkom ilkom fil-mulej, morru studjaw kif jaħdem id-demonju kontra n-nies tal-Alla. Dak li jaktakkom bis-seħħer, bil-witchcraft, bil-voodoo, bil-black magic. Jekk jaraw kien Kristjan, tgħix fil-biża', tgħix fid-dnub, tagħmel kompromessi mad-dinja, int arwien qudiemhom. Dan huwa misteru kbir, xi darba nagħmel messaġġ sħiħ fuqu. Meta inti ssir ta' Kristu, l-ewwel ma għamillek Alla ilibsek. He gives you the robe of righteousness. Jatik il-mantar tal-ġustifikazzjoni biex inti sta tiqaf qudiemu u jammar fik. Ma dekx iktar arwien. Infatti fir-realm spiritwali lil Kristjani ġenwini underline id-demonju jorhom dawl biss. Halleluja. Li dawk li huma reliġjużi bħalma miskin rajtina wieħed il-ġimgħa l-oħra, povru miskin u f'xandartlu l-Ġesu ta' ngħidil. Naf li mhux kollha hekk, imma ħilkom ċawruton, saċerdot kattolku minn Bormla. Jisker ġol barki. Taf kif beda jaraħ dak id-demonju? Arwien. Tgħid li inti x'kont qed tagħmel fil-bar? Mur nevanġelizzalu. U Alla mel żewġ mirakli. Bħal ma tafu x'intu minnkom. Aħna we are called to be to the sinner, but not to eat with the sinner. Not to hang out with the sinner and sin with them, ġifieri.
Mela le, ma l-midinbin Ġesu miet għal-midinbin. Aħna kollha midinbin konna. Imma issa seħħa tagħna mhux li nkunu midinbin iktar, issa nkunu għaddejjin fi Kristu. Nażżawh u xeħtulu fuq mantar aħmar skur. Edulu fuq, infatti tiftakru meta l-Bibja tgħidlek fi Ktieb ta' Mattew, tgħidlek meta xi ħadd mar għat-tieġ u l-mulej raħ mingħajr il-ħwejjeġ tat-tieġ. Anyway, dak huwa tal-im ieħor sabiħ immens, mbagħad xi darba forsi nitkellem fuq. Nażżawh u xeħtulu fuq mantar aħmar skur. Edulu fuq rasu kuruna minn suġa mix-xewk u qasba f'idu l-lemenija inxtaħtu arkub tajhom qudiemu u għadu jiddeħku bih u jgħidulu islim għalik sultan tal-Lud bes u fuqu. Sa da ma tgħidx pereżempju xi bniedem ġas tajjeb, dan huwa l-epitomija tat-tjubija. Da Alla. Qatt ma waqaf ikun Alla. Ejli, ovvjament daw kollha li besqulu issa trab. Imma xi darba deru ta' li l-dawk li besqulu deru quddiemu. Jekk nistgħu nimmaġinaw wara ma naħsibx nistimaġġa, ejli x'ħassew meta deru quddiem il dawk li besqu. Besqu fuqu u ħadulu l-qasba min idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Imbagħad wara li għaddewh biż-żufjett, neżawlu l-mantar u xeddewlu ħwejġu. U ħaduh magħhom biex isalbuh. Huma sejrin sabu raġel minn Ċireni jismu Xmun u ġaluh jerfalu salibu. Dan kien mill-Libja, kien ludi u probabbli kien Afrikan. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jew il-Kalvarju tfisser l-istess ħaġa, jiġifieri f'post il-Urija. Dejjem storja warajha għaliex jgħidula post il-Urija, mhux għax il-post l-għolja kienet forma ta' ras jew ta' skall, imma għax hemm stejjer warajha din l-istorja għaliex jgħidulek. Għaliex jemnu l-istoriċi li hemmhekk kien hemm mitfun ras Adam u ras Golija. Ras l-iskal ta' Golija u ta' Adam. Issa ma nex skritturi xi verifikaw dak li sempliċement stejjer Lut. Amen. U tawh jixrob imbid f'taħlita marra u daqa ismawna. Riċenti dal-messaġġ jismu l-blaħ talla. Għandukom xi ħaġa. Int li blaħ talla. Jien li blaħ talla. U anka inti li qed titħaq u tiżuvjetta wkoll li blaħ talla. Għaliex fid-dinja hawn żewġ tip ta' baloħ. Jew dawk li jażlu lil Alla u jitqu bihom id-dinja. Jew dawk li reġettaw il-Kristu u jitqu bihom Alla. Issa jiddependi x'tip ta' iblaħ tkun, imma iblaħ wieħed minnhom żgur. L-ewwel Korintin 4 vers 7 tgħidlek Pawlu jgħidlek aħna boloħ għal Kristu. Romani kapitlu 1 vers 21-22 Pawlu jerġa' jgħid fil-Iskrittura tgħidlek waqt li jaħsbu li huma orrif fajni Alla saru boloħ. U fil-ktieb ta' Salmi kapitlu 14 vers 1 u Salmi 53 vers 1 tgħidlek liblaħ għal f'qalbu. M'hemmx evidenza li Ġesu Kristu jeżisti. M'hemmx evidenza, laqqas għandna xejn evidenza li Ġesu kien jeżisti. Just fidi. Iblaħ. Pastor, mhux suppost li ma ngħidu ħadd iblaħ. Il-Bibja tgħidlek ħadd ma jista' jtilħuh iblaħ. Dak mhux hija. M'għandniex l-istess missi. U li blaħ qal, imma dak mhux vera kien immejjed ta' Ġesu, dak għamlulu ħwawar, għamlulu mixtures ta' għax kien healer Ġesu, dak kien ħawat l-affarijiet Ġesu. Sawa,
U dak mhux veru kien miet, allura jixxarob xi ħaġa biex jitaffilu l-uġieħ. Sewwa biex imbagħad kif jinżel mill-salib, imbagħad ovvjament ikun infejjaq, jimbotta jirrepjaħ ġo xmata. Jeżruh u joħroġ jimbotta ġebla u jgħidhom hello, jien mhux vera mejjed ta' kont, kull ma kelli ġast naqa' drink f'rasi. Imma l-ibla hekk jgħid, meta l-Bibja tgħidlek laqqas biex xorob. Imma l-iblaħ jattira l-boloħ. Jien iblaħ, għax ġejt attirat minn iblaħ Ġesu Kristu. Għax ittrattawh bħala wieħed iblaħ. Imma d-demonju wkoll iblaħ. U inti jattirak id-demonju, jekk ma jattirakx Ġesu l-iblaħ talla. Għaliex dal-iblaħ fuq televizjoni qal għax Ġesu, isma' dak mhux verament, qasna fuq kużgur verament għax peress li kien iħawwat il-mixtures, il-ħwawar. Smajtu għad il-bluwa? Smajtu għad il-bluwa? Sewwa. Il-bluwa, l-iblaħ hekk qal. Hekk qal l-iblaħ. Lil-mulejtih il-grazzja jindem imma għandu ħafna xilaq, għax ismawni. Alla jaħfirlek ta' kull nub li inta għamilt jekk tindem, imma l-konsegwenzi tibbatihom xorta. X'jiġifieri, pastor? Għax jekk jiena wara li nkunat żvijajt ruxma ta' nies u jiena salvajt, imma dawk li żvajjajt. Dak għandek ġejja pagament kbir għal fuq rasek f'din il-ħajja. Ħatħallas prezzoli. Jekk ma tindimx ħassir bejta tad-demonji, 100%. Qas dubju wieħed m'għandi. U x-xitan jibda jitkellem minn fommok. U l-ispirtu ta' dan iż-żminijiet l-Antikrist jattira għal dawk li ċaħdu l-Kristu biex jisimgħuk. Imma tinsemmija di għaliex sfortunatament da iblaħ u boloħ bħal oħrajn li jippruvaw jgħidu li Ġesu mhux veru kien mejjed u m'hemm l-ebda evidenza li Ġesu kien mejjed. Jgħalu li Ġesu xorob il-mirra, xorob daw it-taħlitiet u innamjawh bl-Ingliż, jiġifieri mhux miet biex ma jħosslu ġieħ. Allura mbagħad wans li għaddi l-effett jerġa' jqum. Issa, nista' l-isimgħu sew. Il-Bibja tgħidlek tawh jixrob inbit b'taħlita morra, imma ma xorbux. Mela gidba faħxija fuq televiżjoni Maltija imħalsa bit-taxxa ta' bosta Maltin u għawċin. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejnietom billi tellawhom bix-xorti, din Salmi 22 għal darb'oħra. U nxteħtu bil-qiegħda u għadu hemm massa tiegħu. U qegħdulu fuq rasu kawża tal-kundanna tiegħu li kien tgħid dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Issa isimgħuni. Din interessanti għaliex fil-ludi li vera kitbu fuq rasu hija 4 ettri. Għaliex isimgħuni, jekk inti tittifhem għaliex il-Lut irrabjaw u marru jgħidu lil Pilatu neħħu dik it-tibilla da, xejn ktibklu hemm. U Pilatu minn hawn ftit għajdu issa dak li ktibt. Għaliex? Mela x'kiteb Pilatu li daqshekk konfendihom. Għax fil-ludi kien hemm 3 lingwi, waħda minnhom kienet lingwi. U għed fil-ludi kiteb Y, mhux Y eżatt ovvjament, għax hija bl-Ingliż Y. YHWH. Jahwe. Judħe, vavħe. Allura meta raw dik it-tabella, dik dawa li jom. Għawna u imsallab
يهوه. ليه؟ نافري مش حتفهمها ولقص لبدا عارف تا الدنيا مو خايف مو كلام. اما يستكون لي الله في غنينا كبيرتي او تمسيني عليه اخر بشكل يريدوا يستووا يندموا. هللويا. ومن بعد ميعوا صلبوا زوج خلالين، واحد فوق اليمين والاخر فوق الشلوك. داوك اللي كانوا عدايين بداوا يعيروه، اجعلوا راسهم ويعيدوا انت اللي تخط التمبيو وفي 3 ايام ترجع تبنيه. سالفة لك نفسك كنت لبنت الله وتنزل من فوق الصليب. اسمعوني يا هو، مش كل من يسفدك باش ترسبوندي همزون ترسبوندي يوم قلبت. انت ما عندك شيء تتلف وما عندهمش يتلفوا. يك يريدوا الفيريتا افتشوها بخل ما عملت انت. ناس اللي يفتخروا كم يعرفوا لي إن كن بلغ بحالهم يك نتكلم بحالهم ما هاني لكم مش نحسبين لينا كاباتشو بالجراسيات اللي نديهم من بوتون ونخرجوا من يهور. إما أبدأ زيك شو نعمل؟ جس نبني لهم ليجو وينا منيش مشندر منيش مباود بيش نقط نارجومنتا منا مشندر بيش نشندر يكتمن السالفة. يك ما تمنش تيجي عندك كوندانات ينش نتلف وش نقوادانيا شيء ملاك انت تريد ما تمنش تفلك جو خيل شحال نتلفيه. بس كمان ناس الانسان تكون واحد منهم لا انت داسك سوبرف و ابلغ. امين ابلغ. ملاك كلا على الشهود بلغ يك باولو على الشهود بلغ يك جسو على الشهود بلغ ما أطمع على للنستدل ملام البلغ هو برا هنكونوا فيه احنا وكل بلغ ما فاينة الدنيا ما فاينة الله احنا الناس الريف. هللويا. عش لا مش من عنده حفنا سكولا يو عش عنده حفنا سيرتيفيكاتي يو عش عنده حفنا فلوس وعنده حفنا بزنسز لا عرف وداك لكن كاباتشي يعرف لبنتلا الخاي ويسيخ له مولاي تياي ولا تياي. هللويا. اكو كل الاساسين الكبار بداو يديكوا بيخبا الكتيبه والشيوخ يايدوا سالفه اخرين ليلو نفسهم ما يساجي سالفه. والسلطنة اسرائيل حينزل السمن فوق الصليب ونمنوا فيه. تحسب لي كوكي نمنوا فيه. إذا ضربة شخط عليك على من يمن ما بزون خفنا إفيدنسا. إما على من ما يمنش لابد إفيدنسا ما هتكون بزين. متى نيسي فيقو نرنغراتساو الله ينا وانتي احنا ريفر اوف لوف ما ندراوش لا جسو تال كارتا بستا ولا از جسو تال 2000 سنيلو ندراو جسو كريستو تال لوم لين او مش ينكونت ينو او باسترز يبريتكاو فوق جسو لكين كين فيا كين يخلص تمروش ذاك الكنية صحوة شو ميتة مر في كنيسة فين يعرفوا اللي يبرتكاو ويشندروا يمانيفستاو جيسو كريستو ينو ين لنفيا ين نخلص ين نسالفا. امين. جيل رايت باسترز يارجومنتاو يعملوا ارجومنتي كل هناك تسوكه ارجومنتي تاليرف تالبني ادم اتفهم انفورماسيوني بينا وانتي مشان مباوده باش نشندروا الريفيلاتسيوني اللي تصرف ترانسفورماسيوني في الحياه البنادمين. ولك احنا متى نراو ناس فيه وينخلصوا ميراكل يسحقوا اللي بلا شيء لهم مذاك من مخك اميزنج. ما لا تاريخ شهات عامي ولا بدا يرى ويعيدك من مخك ما لا منو فروا العامي او سيكو يريد كونامي لبدا مدينة ما هتفتح له عينيه حله كونامي حل يوم الكل شمسكوب في الدنيا
Amen? La jekk iridu, inti xandartilhom għamil xogħlok. That's it. Amen? U jafda falla, insomma, vers 44. U bl-istess mod bdew jemaqdruh ukoll il-ħallin li kienu msalbin miegħu. Mis-sitt sija il-qudiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa sija. Isma'uni aħwa, dan sinjal ieħor fl-istorja. Li f'pajjiż ħieħ għaw min jaħseb li madwar id-dinja kollha. Ma isma'uni, laqas li kieku kienet pajjiż kbir daqs Malta li żgħir, jekk tiġi dalma kbira f'nofs ta' nar għal 3 sigħat, żgur li qatt ma rajna fiha. Bħala mhux ħaġa tkun normali. Għas jekk tkun fuq Malta biss, xorta tkun xi ħaġa soprannaturali. Aħsibha fuq id-dinja kollha. U madwar id-disa sija Ġesu għajjad bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaktani. Jiġifieri Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Illum waħda oħt saqsitni: Pastor, xi tfisser di? Għaliex Ġesu għajjad u saqsa l-missier fejn inti bulej? Abba missier fejn inti għaliex tlaqtni abbandunajtni? Għalilkom aħwa, ftakar Ġesu ħa postok. Ġesu huwa is-sostitut tiegħek. Dak li għadda Ġesu huwa dak li ku jiena u inti ngħaddu jiena u inti. Issa, skont it-2 Korintin 5 versu 20, u din hawnhekk fejn is-salvazzjoni ta' Ġesu Kristu hija daqshekk tal-blieħ għall-umanità. Għaliex il-Bibja tgħidlek li Ġesu miet, il-Bibja tgħidilna li miet hemmhekk, imma mhux miet biss fiżikament. Issa hawnhekk fejn ċertu Kristjani jsiru naqa' nervous, nista' nifhimha di. Nifhem. Imma ma tistax taħrab minnha. Għax l-Iskrittura ma tgħidlekx biss li ħa dnub, bħalma tgħidlek Ġwanni, kapitlu 1, araw il-ħaruf tal-Alla li ġorr li neħħi id-nubet tad-dinja. Imma l-Bibja tgħidlek fit-2 Korintin 5 vers 21 tgħidlek li Ġesu Kristu sar dnub. Issa simgħuna magħkom hawn. La sar dnub kellu bil-fors jinqatta' minn mal-missier. Alla huwa perfezzjoni għaddisa lina u inti ma nifhmuhiex. L-unika mod li nistgħu nifhmuha xi ftit jekk inħarsu lejn Ġesu. Imma ftakar, il-Bibja tgħidlek meta daħal id-dnub daħlet il-mewt. Kull ħaġa li tmut għax hija mċabsa bid-dnub. Meta Ġesu miet, ftakar li Ġesu fdina f'3 areas, fil-realm tal-Ispiritu, fil-realm tal-ruħ, tas-suke u fil-realm tal-ġisem. 3 fidwiet. Issa, di ma nistax nikkonferma ħkilkom, imma hawn min jaħseb li għalhekk dam 3 ijiem midfun. Però ukoll biex jikkonferma li kien mejjed. Sewwa? U ma tinsewx li da mhux miet fis-sodda fl-isptar bin-nurses imdaw miegħhom, da ġo miet fuq salib imbiċċer kapuljat u mbagħad ġie rreppjat bruxma ta' ġi ma setax u f'nofs tal-lejl inħonaq drink. Imma Ġesu għajjat għaliex għall-ewwel darba fl-eternità moħħkom hawn. Jisi, il-Bibja tgħidlek Alla l-missier li ben Spiritu Santu ma' ħaġa waħda, it-tlieta huma Alla wieħed eterni, bla bidu u bla tmiem. Ġesu kellu biss bidu fil-ġisem. Ġesu mhux mill-ġisem ġie mifrut minn Alla, ġie mifrut minn Alla fl-ispirtu. Għax il-Bibja tgħidlek sar dnub u Alla jobot id-dnub. Ġesu sar dak li mill-eternità Alla kien jobot. Għal-moment ma nafux eżattament kemm ħin, ma nafu li għal-moment Ġesu daq il-korla tal-Alla ħankellmu fuq għada. Għalhekk hemm 4 kalċi fil-Passover u qed minnhom dak li jixrob Ġesu jisseħ il-kalċi tal-korla.
Ġesu da il-korla tal-Alla. Isimgħuni moħħkom hawn. Mela da Ġesu da li jinfiret minn Alla. Ftakar jienu l-missier ħaġa waħda. Qatt ma kienu tnejdaw, dejjem ħaġa waħda. Imma fuq is-salib infirdu, kien hemm firda. Ma nafux għalkemm, imma nfirdu. Għaliex dak il-mument Ġesu fuq is-salib ħadnu bit kollha tad-dinja tal-passat, tal-preżent u tal-eternità futur. Għalhekk huwa is-Salvatur etern. Għax kieku jkun is-Salvatur biss tal-Iżraeliti. Imma huwa s-Salvatur tad-dinja u tal-umanità kollha. Kull min qatt twilet u għad irid jitwilet jibbenifika mis-salvazzjoni ta' Ġesu Kristu. Allura għaliex ħajja Ġesu? Għaliex Ġesu mhux biss beża mill-tbatija fil-ġisem, mhux biss ġie umiljat u mżeblaħ, Ġesu beża mill-korla ta' Alla. U beża li jiġi abbandonat mhux minn ommu Marija u Ġwanni u disċipli, imma ġie għal-moment abbandonat. Esperjenza xi ħaġa Ġesu li qatt fl-eternità ma qatt reġa' esperjenza qabel wara. L-eternità, it-Trinità, kien hemm mument fuq is-salib. Infirden. Għax Ġesu sar dnub, mhux biss bata għad dnub. Il-Bibja hekk tgħidha ċarissima. Il-Bibja tgħidlek li Ġesu Galatin kapitlu 3 minn vers 9 sa 13. Sar mhux biss ġar, sar saħta. Biex inti tifhem x'inhi s-saħta titmur taqra sew Deuteronomju 28 u tibda tara x'inhuma s-saħtiet. Moħħkom hawn. Is-saħtiet huma tliet kategorija, mhux tlieta x'hemm turrun, saħtiet. Is-saħta tal-liġi, Ġesu sar is-saħta tal-liġi għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fi Kristu. Jiġifieri xi tfisser dik pastor nagħt klim tqil. Jiġifieri Ġesu li qatt ma kien jaf xi tfisser dnub, qatt ma dinja b'darba f'ħajtu. F'mument ħassu daqs li kien l-akbar midneb tal-kreazzjoni kollha tal-Alla. Għax ġar id-dnub kollu u dak id-dnub saru kollu hu. Ma mhux biss. F'dak il-moment ukoll Ġesu, il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb ta' Eżajija kapitlu 53 vers 4 sa 5, tgħidlek li hu ġar fuq il-mard kollu tagħna. Jekk għandek tuberculosis, kanser fid-dem, id-deni, il-pressjoni, jekk għandek kankru, jekk għandek l-AIDS, jekk għandek jennaf il-morliti, jekk għandek x'għandek. Jekk ma tarax biżejjed, jekk inti ma tismax jew trux, jekk inti tsob, Ġesu għal-moment is-saħta fid-Deuteronomju 28 kienet mart. Il-Bibja tgħidlek li l-mart kollu ħadu wow. U mbagħad tgħidlek vers 61 Deuteronomju 28. Li l-mart kollu laqas huwa msemmi wkoll u kollu huwa saħta u Ġesu ħadu wkoll. Jiġifieri jekk isibu xi virus ġdid. Saraħ rasek, Ġesu ħadu wkoll. Għalhekk fuq il-YouTube dil-ġimgħa jiena, mhux fuq il-ġimgħa, ċoja fuq taħt il-programm li ma rridx insemmi ismu, poġġejtilhom 9 testimonjanzi ta' fejqan differenti. Vista, smieħ, morliti, allergies, minn kollox. 10. Plus video għed minnom, hemm xi 10 jagħtu testimonjanza ġifieri bajdu 20. Sewa? U tara kollha differenti, nies fejqan differenti. Dbajja fil-ġisem, sewa allergies. Kif faqhom kollha? Għal xi fejjaqhom kollha da, għax kapaċi jfejjaq, mhux biss għax Kristu ħadhom kollha daw. Kollha. Għal-moment Ġesu sar id-dlub u sar is-saħta kollha tal-liġi. Kollha. U by the way, xi ħaġa oħra.
Lejla miracle service, pero mux il-lejla bissa xaħna naqdu we serve a miracle God. Għada ħajkompli l-mirakli, pitada ħajkompli l-mirakli. Mux biss, imma hemm ukoll saħt oħra. Taf li fik tew Deuteronomju 28 tissejjaħ ukoll is-saħta finanzjarja. Is-saħta materjali. Kalla jrid forsi jew għada jew il-ħadd insemmu wkoll di li Ġesu ħadek is-saħta wkoll għalik. Mela ħa saħta spiritwali. Sar dnub għalina biex aħna nsiru ġustifikati. Sar il-mard kollu għalina biex aħna nkunu mfejqa permezz ta' Ġesu Kristu l-ġrieħi tiegħu. U sar il-povertà u povru u fqir inkluż materjalment fuq is-salib biex aħna nkunu il-kelma hija prosperi bil-Ingliż ukoll. Għalhekk il-povertà mhix il-porzjon tiegħek. Ma jfissirx li x-xitan mhux ħajġi ħabbat li jgħidlek tinsix li inti, jew tinsix li kellek, jew tinsix li dan. Le inti tiftakar x'għamel Ġesu għalik. La Ġesu ħada għalik taċċettajx lura f'isem Ġesu Kristu. Allura anke llejla meta intom aħna ħanitolbu biex minnkom me għandkom marda u ġieħ tfiq, inti trid tara lek nifsek li dik il-marda, dak l-ġieħ, dik il-komplikazzjoni, id-depression, mart mentali, iva mart mentali. Jekkux ADHD, jekkux mart ieħor ta' komplikazzjonijiet li għaw issa saru komuni fosna, għalix ma nefdax il-Alla u nemmen believe God li anka minn dik nista' niġi nfejjeq. Il-bira konna naraw video jiena Marjella u tfal. U vera jiddeskrivi il-ħajja ta' ħafna reliġjużi u ta' xi wħud li jkunu eċċezzjoni għamlu pass biex jirċievi miraklu. Mela dar raġel, kien hemm raġel u ħadd tifel tiegħu downtown u kien hemm xi sparatura u dat tifel laqtitu l-isparatura. U ġi f'koma dat tifel ma mietx. Imma it-tobba kollha bdew jgħidulu mhux ħajġa jqum minn koma, tittaċċetta li da ħajmut dalwaqt. Ma rridx jaċċetta. Il-pastor tiegħu, he's sweet, he's loving. Beda jgħidlu, irrid ngħinek brother, qallu tittaċċetta. Il-mara tiegħu u l-ħbiebu dew jgħidulu tittaċċetta. Għalle ma rridx naċċetta. Għalax jiena qrajt fuq il-Bibja li Ġesu kien jiftaħ l-għajnejn tal-omja, Ġesu kien jiftaħ il-widnejn tat-torox, Ġesu kien qajjem il-mejtin. Għaliex għandi naċċetta jekk aħna naqraw il-kelma tal-Alla li Ġesu għamel dawn l-affarijiet, għaliex għandi naċċetta di? Abbas il-pastor għallu fi 30 sena pastor qatt ma rajt miraklu jien. Aħwa, dik hija l-kondizzjoni ta' ħafna mexxejja inkluż pastors. Qatt ma raw il-xi ħadd inħeles mix-xitan. Qatt ma raw miraklu. Qatt ma raw fejqan. Kif ħajpritkaw dawk qatt ma raw? Aħna m'għandniex fidi li biss temmenta. Aħna na fidi il-Bibja tgħidlek morru uru d-dinja mhux għandhom biss. Morru urruhom li Ġesu Kristu huwa ħaj. Għatti tal-Apostoli kapitlu 1 vers 8 dak li tgħid u intom tirċivu qawwa biex inkom tkunu xhieda u tagħtu testimonjanza turu lid-dinja li Kristu huwa ħaj. Għalhekk jiena ma mhux argumenta ma' balalu ma' ħmar. Għax jiena m'għandix għalfejn noqgħod noriħ, m'għandix għalfejn nippruvja nothing. Jiena diġà rajt il-Kristu, temmin xew inti ma tagħmilx differenza. Diġà ntqajt ma' Kristu. Il-Kristu kellimni u rajtu jopera bil-qawwa ifejja n-nies saħansitra jqajja bil-mejtin. Dak Ġesu ta' River of Love! Dak Ġesu li naqdijina x'ħammur argumenta. Inti per eżempju tgħidlina qatt ma ntqajt mazziju tiegħek, imma jiena ntqajt, kilt miegħu, għext miegħu, għawnu li nipprova, x'qed nipprova, jekk ntqajt miegħu.
It's your loss, int ma tqajtx miegħu. Ara, int tqajt miegħu, x'għandha nipprovalek. M'għandix għajx nipprovalek għax int tqajt miegħu, konna mela miegħu. U hekk Ġesu int tqajt miegħu, rajtu kellimtu u rajtu jopera. X'inti nipprovalek? Ngħidlek xi jgħidlek la inti balalu baħnan, mhux ħadd irċievi xejn, għax dan huwa niexef tiegħek. Halleluja! Bil-qasir dik, miflok halleluja, halleluja. Amen, aħwa. Kemm minnkom irċivejtu fejqan, oli dik. Kemm minnkom irċivejtu miraklu. Hawnhekk waħt il-lejla fejn hi? Fejn dik li kienet qed timxi warajja? Dil-ġimgħa għalmuni għadu kemm miraklu, mhux fejqan, miraklu ieħor. Aħna xkultant naħsbu li miraklu ma biss fejqan. Ma miraklu ieħor fuq ix-xogħol tagħha, se tagħti testimonjanza darba oħra. Kemm minnkom li tibstħux u wara ma mhux tibża, li jinħris mix-xitan li jdejk. Jiena dak li ngħidlu lill-ateju, jew l-agnostiku, jew l-blaħ ta' bla moħħni xef, m'għandna nispjegalek xejn, ejja xi ħadd jara xi ħadd inħeles mid-demonju, ħalli tara kemm tagħmel pipi twila. Xi trid nippruvalek? Ejja ħanorik il-qawwa talla. Mela noqgħod ngħidlek għax m'hemmx evidenza, apparti li hemm turrun, ejja naqralkom x'hemm evidenza by the way ftit. Isimgħuni. Mela, evidenza storika li mhix kristjana, anzi, ħud minnhom antikristjana. Jiġifieri ma kellhom l-ebda interess li jippropagaw il-Ġesu Kristu bħalma qal dal-balalu. Sewwa? Għax għaw min jaħseb ju jgħid li għax dak kellhom f'moħħhom li jridu jagħmlu l-Ġesu juri jisu Superman. Qalbi, he is Superman. He is the only true Superman actually. Hallelujah. He is the true Superman. Hallelujah. Mela għanna l-istudjus tal-istorja Josephus, Flavius. Sewwa li qal li Ġesu kien jeżisti tassew, kellu disċipli miegħu tassew li tista' suwhom fuq Antiquities of the Jews daw. Sewwa li kellu ħutu, kellu kuġent tiegħu John the Baptist, John il-Battista, kellu ħoħ Ġagbu, daħlu Flavius, Josephus, kien ludi, ma kienx Kristjan, ma kellu ebda interess li jipprova jagħmel il-Ġesu jidher sabiħ, imma kien fi żmien ta' Ġesu. Tacitus, jew Tacitus, għajdalek trid. Sewwa, scholar, wieħed tal-istorja, jikkonferma li Ġesu vera mhux biss kien jeżisti, imma vera kien imsallab. Amen. Studjus ieħor. Sewwa ieħor, Pliny the Younger jgħidulu bl-Ingliż, daw kollha fi żmien ta' Ġesu u ta' madwar Ġesu jew ftit wara Ġesu. Ukoll qal li Kristu vera kien jeżisti, li kienu jadoraw, kienu jħarsu leħ bħala Alla, segwaċi tiegħu. Ieħor, Jewish rabbinical literature, hemm kitba ġudajka letteratura li tgħidlek li hemm bosta kitbiet ġudajċi li jgħidu li Ġesu vera kien jeżisti. Kienu jgħidu li kien jagħmel il-maġija. Għax ovvjament għax wieħed iblaħ miraklu l-maġija għalih differenti. Għamin mhumiex differenti huma l-istess ħaġa. Sewwa, imma once again jiġdu daw mhux Kristjani, da mhux Gordon John Manxie entużjast u hekk jien entużjast, halleluja. Praise God. Amen. Imma dawn nies li m'għandhom l-ebda interess. Lej Ġesu jew jippruvaw pinġuh sabiħ. Satirus Lucian born, sewwa da kien pagan, kien jirredikola l-Kristjani, imma kien aċċetta li Ġesu vera kien jeżisti. Amen. ċertu ieħor filosofu Celsius, l-istess ħaġa, kien filosofu Grek, ma tagħmilx differenza se dak kien minn komuna. Qed tifhem? Daw, apparti li għandna l-erba' Vanġeli, by the way, għax intom taraw bħala kitba Babbja. Mattew, wieħed minnhom. Ġvanni, għed minnu. By the way, meta ċaħat jgħidilkom għax 60 sena wara Kristu, sena ftit, 60 sena mill-bidu ta' Kristu jew mill-mew ta' Kristu. Għax hawn kollha hemm differenza. Meta ċaħat jgħidilek għax 60 sena wara Kristu, dik ġifieri 30 sena wara Kristu. Jew 27 sena wara Kristu, għax dak jkun qed jgħoddu mill-bidu. Mit-twelid mhux mill-mewt.
Iġifieri mela min jonqos. Però Ġwanni kapitlu 16 Ġesu qalilhom dal-kliem. Allora jiena nibgħatilkom l-Ispirtu Santu u hu jfakkarkom dak kollu li għallimtkom jien. Alleluja! Ħantikom eżempju kif topara di. Tgħidli passer inti meta kif tiftakarhom dawk l-iskritturi kollha? Għidli. Kif? Qed taraw evidenza kif l-Ispirtu Santu jopera. Kif tiftakarhom dawk l-affarijiet? Għax l-Ispirtu Santu jammar fija. Qed tifhmu? Għalhekk inti meta għalhekk il-mulej jgħidilna fil-kapitlu 11 jgħidilna tibżgħu x'għandkom tgħidu f'dak il-ħin. Għaliex l-Ispirtu Santu jitkellemu minn fammok. Xi kultant inkun qed titkellem ma' nies jgħidilli nostrina dil-informazzjoni minn fejn ġejja, dawn l-iskritturi minn fejn ġejjin, minn fejn ġejjin. Tifhem? Għax ikunu pereżempju storjati hemmhekk xi snin ilu. U jibdew joħorġu. Jiġu downloadjati kif? Għax l-Ispirtu Santu, għax din mhix reliġjon, aħna nadoraw Kristu ħaj. Halleluja! Amen! Thank you, Jesus! Amen! Xuħud isaqsu, għaliex Ġesu kellu jmut, pastor? Bil-fors! Għaliex kull minn din qed imut. Kull minn din qed imut. Ġesu miet għalina għalix għalina u għalik postna. Sawa id-dem għaddistiju kun l-unika payment ħlas għal dawk li kienu ħatħin. Allura ma setax Alla jinnaf xaħatiħor imut kellu bżon jibat il-libnu biex jimut għalina. Seta Alla jibat xaħatiħor biex jimut għalina. Forsi xi profeta. Le! Għalix li kiku, għajna mal-mod per eżempju, jaqbad profeta, jow xaħti ħoributa għalina. Ma dak il-bini bħarġa jidneb. Għattifem, uħat muwa minnajr dnub, fil-ktib ta' Eżodu, kapitlu 12, li hija rappreżentanza ta' Ġesu Kristu l-ħaruf talla li neħħidnu bit-tad-dinja, Alla kien qallhom tidu tażlu ħaruf. Wara 14 iljun tidu tissagrifikaw u dan il-ħaruf irid ikun maskil. U rrid ikun bla teba, bla difett. Għaliex differenza tagħmillu la ħajn ħaraq miskin. La ħajġi mixwi, x'differenza tagħmillu? La ħajġi mixwi, jekk kellu xaħn joħda l-isfew oħra l-fuq. Jekk kellu xwidna l-isfew oħra l-fuq, x'differenza? La ħajn ħaraq. Għax irid ikun perfett bla difett. Għaliex għax xi darba la ħajbat il-ħaruf tiegħu bla difett. Halleluja. Għaliex Alla waref. Mhux blaħ. Alla għaref, Alla jippreparak, Alla biex inti tifhem trid tkun trid tifhem. Jekk inti trid tara, trid tkun trid tara. Ma deġa minn ma jridx jara, mela m'intix denju li tara. Għalhekk Ġesu jwissi f'Mark 4 jgħid u għandhom għajnej imma xorta ma jarawx. Għandhom widnej, ma xorta torox. Amen, aħwa. Għalhekk Ġesu l-unika wieħed biss kellu seta' jħallas għad-dubit tagħna għax hu biss kien mingħajr ħtija u biss bla difett, bla dnub, perfett. Hallelujah to the Lamb of God. Amen. I always praise and worship. Għaliex kellu jmutu kol Ġesu? Għaliex skont il-ktib tal-Levitiku kapitlu 17 vers 11 tgħidlek għax il-ħajja tinsab fid-demm. Biex jiena u inti jkollna l-ħajja, xi tip ta' ħajja bla dnub kellha tiġi mxerda lina. U l-unika demm li kien mingħajr dnub huwa d-demm tal-ħaruf Alla. Alleluja. Għalhekk dak il-ħaruf prezzjuż ħallas l-ikbar prezz tal-biża. Ġesu kellu jmut għaliex tagħmel kemm tagħmel opri tajba. Jiena u inti xorta nkomplu nidimbu. Jisi aħna jiena u inti ma nistax imorru quddiem imħallef ġust, anke mħallef ġust tad-dinja. Ħadd ma jmur quddiem il-mħallef ġust biex jirċievi l-premijiet, imorru quddiem il-mħallef biex inti tiġi ġudikat. Għalhekk kull min jemmen fl-iben
għadda minn ġudizzju għal-ħajja. Ġwanni 5:24-25. Għalhekk jiena u inti ma niġux iktar iġġudikati u kkundannati. Jiena u inti qatt ma naraw iktar ġudizzju. Aħna minnaw ħammorru for graduation day. Hallelujah, for rewards night. Hallelujah. Ek tgħid l-iskrittura, għalhekk ismawni moħħkom hawn. Xi darba nagħmel preaching fuq di wkoll. Mattew kapitlu 7 vers 21-23. L-iska skrittura li tbeżżar rusma ta' Kristjani. Tafa li ma' Ġesu jgħidilna u ħafna dik il-ġrata jiġu qudiemi jgħidu u jgħidu l-mule, aħna ma profetizzajniex fismek, aħna ma keċċejniex ix-xedin fismek, u minna miraklu sina fismek, u jgħidu l-amorum indimentom li tamlu ħażin. Ħantikom biċċa sanfur fortot. Minnu ma dawk in-nies? Are aħna mhux ħankunu ġġudikati. Aħna ma ħanax ħaniġġudikati. Il-Kristjan ma jiġix iġġudikati. Jina u inti ma jemx ġudizzju għalina. Għax jekk hemm ġudizzju għalina, mela Ġesu xi mela minnu ma dawk passer. Dawk li marru jiftaħru għax għamiltek. Għax għamiltek u għax għamiltek. Jina u inti flima qoddim ġudizzju nidru. Flima qoddim ġudizzju nidru. Skemmi l-iskrittura fit-Testament ġdid fejn il-Kristjan jidher l-ġudizzju. I know this is going to set you free. Issa, ftakar għol jgħidu l-għom intom mitejxu fil-ħazin. Issa jekk inti tgħid li int Kristjan u tgħix fil-ħazin. Enjoy that wonderful day. Imma Kristjan ġenwini ma jgħixux fil-ħazin. ħantikom eżempju żgħir u jalla l-mulej jaħfirlu miskin dak il-bniedem, Issa forsi ta' dader għax mar jisker fil-pub. Miskin. Ma għajna ml-mot inti tkun Kristjan, tkun pastor, tkun assis saċerdot u tkun tgħix ħajja ta' sakrananz. Dak qed tgħix fil-ħażin ta' u mu Kristjan xejn. Jekk inti dajk li inti Kristjan u tgħix poġġu tiffornika mal-girlfriend mal-boyfriend. Minti Kristjan xejn ta'? Għax il-Kristjan id-dej u d-dnub. Jekk id-dnub ma jdejqekx, ibża għal-jum il-ġudizzju. Naf li ċertu għaffajt jattirawna għax l-ġisem, imma l-bnidem ta' Kristu ma jħossux komdu illum taqqa fid-dnub u tibda tħossok imtaqqa, tħossok ħażin u tħossok id-dispjaċut u tibda tagħti lek innifsa kemm kont balalu, kemm kont tibla ħtija u vera kont ħtija. Imma l-bniedem li huwa jgħix fid-dnub ma jagħmilx dawn l-affarijiet. Mhux saqsi bidneb ara kux qed jiddispjaċih li qed jidneb. Mhux saqsi reliġjuż u tara x'jgħidlek u mhux kulħadd jagħmilha. Le ta' mhux kulħadd jgħix fid-dnub. Mhux kulħadd jgħix fil-ħażin. U jekk tħossok komdu tagħmel il-ħażin ħantik twissija qiegħed fit-triq tat-telfin. Minti Kristjan xejn. U jistgħu jagħmlulek 7 quddisat kull siegħa. Għax tinħaraq fl-abbissi tal-infern tkun qiegħed. Jekk jiena nkun sraqt dar minn 100 minnkom, ġejt sraqtilhom darkom u ġarejtilkom darkom. Imma ent 200 oħra ta' jibnu darhom. Ħati jew le? Imma bnejt 200. Jekk jiena tilt 5 min-nies, anka wieħed. Imma salvajt 20 mill-arqa jiena ħati jew le. Dak huwa l-ġudizzju. Għalhekk ħadd ma jista' jsalva għax anke jekk tagħmel opra tajba xorta ħadd tkompli tidneb. Għax il-problema mhux dak li nagħmlu,
imma dak li aħna midmbin. Għalhekk kellu jieħu postna. Mhux kellu biss jieħu l-ġudizzju li ħaqna, imma kellu jieħu posti biex jiġi ġudikat daqs li kieku qed niġi ġudikat jien. Il-ħati mal-ġust. Għalhekk jien il-ħati u hu kien il-ġust u ħaposti biex jiena niġi liberat u hu jiġi ikkondannat. Bħalli kieku jiena qatt ma dnibt u bħalli kieku hu l-ikbar mid-neb. Ma qatt ma dineb darba. Ejdli minn ħallas lek għas-salvazzjoni li ma reliġjon u li ma profeta. Iblaħ talla iftaħ għajnejk. Jekk jiena inkun għamilt 10 snin fidil fi żwieġ tiegħi, imma għamilt 5 snin naqli bilha marrux ma dan nisa lill-mara tiegħi, imma ara kemm għamilt fidil. Kolħat jifmu hekk il-ġustizzja. Imma ħafna jaħsbu li ħajdħlu l-ġenna jiftaħru kemm huma tajbin u kemm jiena reliġjuż u kemm erfajt vari. U bosta minnhom huma reliġjużi, bl-ibsa reliġjuża, miskin dak il-miskin li sib ġewwa l-bar jisker. Nispera ma tmorrux il-quddisa tiegħu. Għax l-istess spiritu li hemm ġo fih jiġi fuqek. Morru. La intom ma ħabbejtux il-verità morru. Mhux intom tan nista' verifrovlo. Intom idinaw għax ħabbejtu l-verità. Halleluja. Grazzi Ġesu. Gloria lilek mulej. Tsappiti. Ġesu sar dnub għalina. Ġesu sar saħta għalina. Ġesu miet għalina. Ġesu ħaposti u ħapostok. Lebda ammont ta' opri tajba li nistgħu jiena qatt nagħmel. Illum l-opri tajba tiegħi huma biss biex kontinwament nagħti grazzja, glorja u tifħil il-sidi. U biex bl-opri tajba tiegħi bħalma jgħid Ġesu f'Mattew 5, in-nies jaraw l-opri tajba tiegħi u jfaħru lill-Alla l-Missier tas-sema. Ħaj minnu ħajkun maqdru tibżax. Pero ħanajlek minnu maqdru dak li tiżra ħataħsdu 1000%. U iktar ma twaqdu, iktar ma tagħmilha pubblika, iktar għandek saħħtit jiġru warajk. 1000%. Iktar ma tkun kiesaħ u tipprova tiżżovjatta b'Ġesu Kristu, iktar għandek saħħtit fuq rasek u iktar ħassir diffiċli għalik biex salva. 1000%. Għadni ma naf ħadd la fil-Bibja u laqas fl-istorja li żżovjatta bi Kristu u ħajtu marret tajjeb. Mela jew ħadd ispiċċa mgħallaq jew mażul. Però tgħidli forsi il-ħajja ta' dak ir-raġel jew ta' dik il-mara forsi ħajkun bħal Sawlu. Ħanelek ħaġa, jalla kollha jkunu bħal Sawlu. Però jekk inti tinnota, Sawlu wieħed mill-iktar li bata mill-apostli. Qatt ħsibtu għaliex? Għax huwa wieħed mill-iktar għamel ħażen. Żera ħafna u kellu jaħsad ħafna f'ħajtu. Kien tinnota anke meta arrestawhom lilu l-Barabba, lilu taħxeba u l-Barabba ħalleħ ħares. Mux il-Barnaba, sorry. Il-Barnaba, ħalli ħares. Għalek, ħanilek, hemm liġi. U li Alla qal, din il-liġi ma titħassar qatt, ma tinbidel għal ħadd. Skont ma tiżra taħsad. Hemm id-nubit kollha jinħafru lek jekk tindem, imma hemm ċertu konsegwenzi li jkollok tbati għalihom f'din id-dinja. Issa, grazzi mulej l-salva, imma jekk jista' jkun evita li tagħmel il-ħażen għax ħajġi jħabbatlek il-bipu jsibek anke jekk ma jkollokx l-indirizz tiegħek fuq il-Yellow Pages.
مروا في كتاب بتاع إيزايا. Are you okay, boys and girls? هللويا. بطش حاجة الليلة. تاخدوش kontra tiegħi għalkemm tkun taħleħinek. Jew kontra nistalla li jgħidu l-ċertu nies boloħ, Alla jgħidulhom boloħ, Kristu jgħidulhom boloħ, Pawlu jgħidulhom boloħ. Jekk int għandek ħija fi Kristu mhux ħajlek iblaħ. Kollha boloħ. Hemm l-iblaħ dak li raġet tal-Kristu u hemm l-iblaħ li wiblaħ fajna id-dinja għax jimxi wara Kristu. Mela ħankun l-iblaħ talla jiena li għax nimxi wara Kristu inti taħseb li niblaħ. Ma jimpurtax. Grazzi tal-attenzjoni. Vers 4. Ħanibda vers kapitlu 53 ta' Eżajja vers 3. Ġesu kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin. Bnedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bnedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda u rafa fuq l-mart tagħna u tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda u kien miġruħ minħabba fid-dnubietna u misħuq minħabba fi ħżunitna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Vers 10. Il-mulej oġbu jaksu bil-mart. Tal-li joffri ruħu s-sagrifiċċju ta' riparazzjoni. Tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni. Huwa qatt jara nisel u jtawwa l-jemu u rida tal-mulej s-seħ bih. Wara d-batija tiegħu qatt jara d-dawl jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika l-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih u. Bħallum 2000 sen ilu li bentala l-ħaj. Sinjali ġraw madwar id-dinja minħabba fih dak il-jum. Dlam ċappa fuq id-dinja. Li anka rrekordjata fl-istorja fl-elenki tal-istejjer. Tal-istorja tal-binida. Wettaq profesiji. Nies ta' madwar li ma kienux jemnu fih raw li dan kien binalla l-ħaj. Da żgur binalla l-ħaj. U dan Ġesu ħapostu għalik. Ġifieri la ħapostu għalik, ħallas għalik, ma l-enti m'għandekx għalfejn tħallas għadnu biktar? Tiġi ħieles? Għalhekk kull rispett lej l-eżiż kattolċi huwa insult li tiġi tgħid ħamur inħallas għadnu bieti fil-purgatorju? Jekk Ġesu ħallas għadnu bietek, għalli madnu bħadd mur tħallas. Lut kapitlu 8 sa 10 tgħidlek fejn id-dnubiet huma maħfura, m'hemmx iktar bżonn dbatija għal dawk id-dnubiet. M'hemm bżonn iktar kassik għal dawk id-dnubiet għax ġew maħfura. U minsijak jogħġbok ukoll. Jekk inti hemm mart f'ġismek li qed jaksek, iġġorrix iktar, taċċettajiex iktar f'isem Ġesu Kristu. Għax Ġesu ħada dik il-marda x'inhi kankru, deni, pressjoni, depression. Ixini Ġesu ħada fuq u għalik biex inti tfiq, imma inti tiftaħ qalbek għalih. Trid temmen il-Vanġelu. Kull min jemmen u jitammet isalva. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil daw kollha, mhux iħud li jemnu. Imiddu idejhom fuq il-morda u jfiqu. Jitkellmu biżna ġodda, jkeċċu x-xjaqten. Huma s-sinjali jekk inti temmen huma tiegħek. Dan huwa l-Vanġelu ta' Ġesu Kristu ħaj li hu, mhux li kien, li hu. Lejla jekk inti għadek minti żgur li inti salvat u għadek ma poġġejtx fidi f'ħajtek li Ġesu huwa s-situ Salvadur tiegħek u għal-lejla u għal-ħin tiegħek.
باش الدولة يعني طلبوا. أحسب فوق ده كليم. أحسب شم għadu jaksek, forsi hemm xi vizzju, droga, sigaretti, pornografija, odju, ejra. X'inhi? Tieħu għalik ħafna, tieħu għalik malajr, offendut fuq xi ħaġa. X'inhi? Hemm problema fil-familja tiegħek, hemm problema fiż-żwieġ tiegħek. Ġesu jista' ikkissira dik is-saħħta. Jekk hemm problema fid-dem tiegħek, fl-għadam tiegħek, Ġesu ħadu fuq dal-milmar kollu. Din hija l-kelma qaddisa ta' Sidna Ġesu li huwa r-re tar-rejiet. Li daw il-jumej li ġejjin ħankomplu nitkellmu fuqu. Kulħadd ibaxxi rasu. U jekk inti dal-persuna tgħid li pastorin illum nixtieq nibda ħajja ġdida bis-serjetà, b'onestà. Rrit nagħti ħajti lil Ġesu Kristu, rrit nitolbu biex isir is-sit u l-mulej u s-salvatur ta' ħajti. Jiena qatt ma kont imwieled minn ġdid. Kont reliġjuż, kont nemmen li Ġesu jeżisti, ma kontx nafu, ma kellix relazzjoni tiegħu miegħu. U millum il-qudiem nixtieq nibda relazzjoni ħajja ma' mulej. Jekk dal-persuna inti llum għall-ewwel darba kun onest. Jekk inti tmut il-lejla u xi darba ħatmut. Xi darba ħatmut. Xi darba ħatmut. Fejn ħatmur? L-infern? L-infern il-Bibja tgħidlek jitlaw jiġbdek u jieħdok u jibilek. Fik ta' Eżajja jgħidlek. L-infern dalam il-qiegħ u belgħu. U l-ġenna Ġesu stess jiġi jilqak. Tista' timmaġina r-re tar-rejiet tal-univers jiġi jilqak u jiggritjak, jiwelkamjak għax int ħabbejtu emmint fih. Poġġejt il-fidi tiegħu fih u mxejt miegħu. U kien iktar għalik minn just a Sunday morning service, kien iktar għalik minn għax mort eħlisa, kien dak li kien ħafna iktar għalik li għax mort il-knisja għax kien il-militi u għax kien lajt. Kien iktar għalik minn dak. Ma verament ħabbejtu b'qalbek kollha. Aħna dajfa. Alla mhux ħajġudikak għax inti dajjef, għax kulħadd Ġesu jaf li aħna dajfa. Imma tagħna s-saqqa biex permess tiegħu ngħixu għalih. U meta naqa' ikun hemm ma' ġenbi biex jerġa' jerfani. Il-kuxjenza tiegħi tikkundannani. Xi kultant dawk ta' madwarek jikkundannaw. Imma Alla qatt ma jkundannak. Qatt. Tal-bliħ Alla li għandu għal xiex jikkundannak jekk irid. Qatt ma jikkundannak. Din hemm ħabba li l-ebda moħħ ma jifhmu. Għaw xi ħadd li pastor jindik il-persuna li nibda ħajja ġdida llum mal-mulej, olli dejk issa stess, fejn inti? Olli dejk, għaw xi ħadd illum għall-ewwel darba. Olli dejk fejn inti? Tittati ħajtek il-Kristu Ġesu b'qalbek kollha verament, ġenwinament, olli dejk min iktar. Min iktar, olli dejk iktar. Min iktar. Kulħadd iqum bil-wifqa, intom fuq il-Facebook, YouTube, televiżjoni. Jekk inti l-lejla tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, jekk fimt dan il-messaġġ, anke kien hemm affarijiet li forsi ma fimthomx imma temmen dak li smajt, illum salva, kun salvat. Ejdi talba wara minn qalbek, illum ħadd tagħmel il-Ġesu s-sit tiegħek u s-Salvatur tiegħek. Ismawni! Li kieku inti dejt li pasa jien min iżgur jekk imut illum il-ġurnata, jekk kien issalvat jekk hux ħamur il-ġenna. Tista' tkun żgur. Tista' tkun ċert. Imma minn qalbek tittamlu dan, ejdi talba warajja sa stess, kulħadd jgħidha warajja. Mister Qaddis, grazzi tal-benek Ġesu. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Mulej, jiena ddibt kontrik. Illum nara fiktar minn qatt qabel li l-ebda obra tajba tiegħi ma tista' qatt tissalvani. Għax jien dajjef u jiena nidneb. U mingħajrek jien midneb. Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li inti l-liben tal-ħaj, li inti l-ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Salvani mulej. Ejja f'qalbi Ġesu. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. U imlini bil-maħabba tiegħek u bil-Ispirtu Santu Ġesu. Mulej Qaddis. Illum jiena nemmen fik. Invadili ħajti issa stess. Niċħad id-dnub, niċħad id-demonju,
niċħad kull saħta u ta' ġenerazzjoni f'ħajti u b'qalbi kollha ngħid iva lilek mulej. Mulej tiegħi u Alla tiegħi salvani int. Mhux qed nafda fija nnifsi, qed nafda fik Ġesu. Illum jien tiegħek mulej. Illum il-fidi tiegħi mhux f'kemm jien tajjeb. Illum il-fidi tiegħi hija fik Ġesu. Għalhekk int il-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Illum il-qudiem għatini l-kuraġġ, għatini s-saħħa biex nimxi miegħek verament. Grazzi li għażiltni mulej. Grazzi li tajt il-grazzja biex narfek mulej. Irċivik glorja u tifħir Abba Messir. Min qalbi nitlob dan. Amen u amen. Għatu ċabxipa kbira mulej. Hallelujah. Thank you Lord. Se killej l-inti għeddik it-talba f'qalbek, illum inti salvat. Imwilet meġdijt. Bnubitek kolla tal-passat, prezent u tal-futur kolla maħfura. Illum mintix iktar id-destinat għal-jum il-ġudizzju. Qudiem it-tribunal talla biex tiġi ġudikat fuq ruħek. Hemm jum li ħad tiġi ġudikat imma fuq rigward ta' kemm obdejt il-Alla biex tieħux il-premijiet jew titlifhom li Alla għandu għalik. Għaw xaħat il-lejla li pastor kelli bżon nisma' din il-messaġġ il-lejla li dej. Grazzi Ġesu. Lest li tgħix għal-mulej? Lest li vera tgħix għal-Kristu? U xandru bla mistħija. Daw kollha li għandkom bżon fejqan, oli dejkom fejn intom. Oli għandek bżon fejqan, għandek bżon miraklu. Uħorġu barra issa stess. Jekk għandek bżon fejqan, jekk għandek bżon miraklu, oħroġ issa stessa barra. Ħani tolbu miegħek. YouTube nistgħu naqtaw bħalissa. Tista' taqta' l-YouTube. God bless you YouTube. Hallelujah.